Filwaqt li l-miżura tal-Covid Weight Supplement se tiġi estiża sa' Ġunju li ġej, din mhux se titwaqqaf ħesrem fl-aħħar ta' Ġunju, hekk kif in-negozji l-aktar milquta se jibqgħu jingħataw l-għajnuna massima ta' 800 euro sal-aħħar ta' din is-sena minħabba l-impatt tal-pandemija, dan bi spiża ta' madwar 200 miljun euro. Ħabret dan il-Ministru għall-Intrapriża Mirjam Dalli hekk kif provdiet l-ewwel dettalji dwar l-iskema tal-Covid Weight Supplement wara li l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar l-estensjoni tagħha. Il-Ministru Dalli spjegat li dawk li se jiġu mejjuna wara Ġunju se jkunu determinati skont it-tnaqqis fl-attività kummerċjali tagħhom. Il-weight supplement ser jibqa' għaddej bis-sistema kif inhi bħalissa sa Ġunju, imma qegħdin naraw li noffru viżibilità lill-intrapriżi u anke lill-ħaddiema. Fil-fatt sa Diċembru ser nkunu qegħdin nagħtu l-għajnuna massima li qegħdin nagħtu llum il-ġurnata lil dawk l-intrapriżi li huma l-ar milquta biex ikomplu iżommu il-ħaddiema magħhom. Il-Ministru Dalli spjegat ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin se jitħabbru miżuri u inizjattivi mirati li jnaqsu d-dipendenza tan-negozji fuq il-Covid Weight Supplement. L-intrapriżi l-oħrajn ser nkunu qegħdin f'diskussjonijiet mal-stakeholders naraw li l-weight supplement jingħata b'mod gradwali fl-istess ħin li jiġu introdotti miżuri u inċentivi għalihom biex jgħinuhom jirriġeneraw, jikbru u joħolqu aktar impjiegi. Intant dawk li kellhom jalqu minħabba l-miżuri l-ġodda li tħabbru fosthom ir-ristoranti u stabbilimenti se jkunu qed jikkwalifikaw għas-sussidju sħiħ. Min-naħa tiegħu, il-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana spjega li l-ispiża tal-Covid Weight Supplement is-sena li għaddiet laħqet 360 miljun euro. Dan huwa ekwivalenti għal ftit inqas minn 3% tal-prodott domestiku gross. Fil-fatt il-Ministru Caruana sostna li kieku l-Gvern ma intervjenix b'miżura bħal dik tal-Covid Weight Supplement, it-tnaqqis fil-prodott domestiku gross kien ikun sostanzjalment aktar fl-aħħar sena. Fl-2020 dan naqqas madwar 7%. Li kieku l-Gvern ma intervjenix bil-mod kif għamel permezz tal-weight supplement, kieku żguru mhux forsi it-tnaqqis li rajna fil-prodott gross domestiku minħabba l-pandemija kieku ikun ikbar. Għal daqstant minħabba li għamilna l-weight supplement rajna li dik l-injezzjoni diretta fl-ekonomija tagħna waslet sabiex id-daqqa tagħna li sofrejna tnaqqset bi 33%. Matul il-pandemija tilfu xogħolhom madwar 5,000 ruħ, madankollu sal-lum fadal biss 400 persuna li qed jirreġistraw biex isibu xogħol. Temm jispjega l-Ministru Caruana kif sostna l-impatt qawwi u pożittiv ta' din il-miżura.